Il-bżonn ta' investiment fil-korporazzjoni Enemalta kien ilu jinħass żmien għal dan l-intraprenditur u ex-president tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti Tony Zahra. Kien importanti ħafna li jkun hemm injezzjoni ġdida ta' flus ġdid ġo din il-korporazzjoni. Zahra qal li l-flus u d-direzzjoni li se toffri x-Shangai Electric se jagħtu mbuttatura l-qudiem kemm lill-Enemalta kif ukoll lill-pajjiż. Skont Zahra l-pass li jmiss huwa li l-kumpanija Maltija ssir iżjed effiċjenti. L-importanti hija li l-Enemalta ġiġi iktar effiċjenti. Għandha bżonn iktar risorsi u fil-fatt ix-Shangai Electric se jagħmlu investiment fil-generating capacity. Issa li rridu nagħmlu wkoll insaħħu il-grid. U spjega li l-grid preżenti hija waħda dgħajfa hekk kif qed jintilef ammont sostanzjali mid-distribuzzjoni tad-dawl. Fakkar kif il-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma saret mexxija globali fis-settur tar-reverse osmosis plants u l-investiment ma' Shangai Electric jista' jwassal għal ripetizzjoni ta' dan fis-settur tal-enerġija. Aħna nisperaw li din l-investiment li ġej miċ-Ċina tagħtina l-ispunta li nibdew insiru jekk mhux world leaders għalmenu nsiru regional leaders ta' dan l-industrija tal-enerġija. Fost affarijiet li jiddeskrivi bħala kruċjali biex is-settur turistiku jissaħħaħ, Zahra jsemmi r-roħs fil-kontijiet tal-enerġija. Dan kollu se jkun jiġi użat biex narġgħu ninvestu fil-modernazzjoni tal-prodott tagħna, mhux ninvestu fil-modernazzjoni tal-lukandi u ġeneralment allura nkunu iktar kompetittivi.